It-tnejn wara nofsinhar il-Partit Laburista organizza laqgħa għall-operaturi fin-negozju u fit-turiżmu li jaħdmu fil-lokalitajiet tal-Qawra, Buġibba u San Pawl il-Baħar. Laqgħa maħsuba biex dawn l-operaturi jitkellmu dwar dak li jixtiequ li jaraw jinbidel għall-aħjar fiż-żona li jaħdmu fiha. Fost dawk preżenti spikka ilment komuni dwar il-problema ta' nuqqas ta' turisti fiż-żona minħabba li tul is-snin għalqu bosta lukandi u ma reġgħux fetħu oħrajn ġodda. Għandna ħafna problemi fin-nord kif jaf kulħadd għalqu lukandi waħda wara l-oħra baqgħu jagħlqu. U aħna tan-negozju żgħar jiena il-business ilni 33 sena, 34 sena. Il-fatt in-numru ta' sodot li dejjem jonqsu fil-lokalità tagħna huwa tħossu xi ħaġa li aħna imbagħtu ħafna u batajna ħafna. Dik waħda mill-affarijiet li nispera li l-Gvern il-ġimgħa 15 oħra jibda jaħseb fuqha. In-negozju għall-operaturi li jaħdmu f'Buġibba, il-Qawra u San Pawl il-Baħar huwa wieħed batut, primarjament minħabba nuqqas ta' turisti. Aħna hawnhekk ix-xogħol naqas drastikament. Jiena ngħidlek il-pura verità. Meta jgħidu bir-rekord ta' turiżmu, aħna minn dar rekord ftit li xejn misna. Raġuni oħra li jsemmu l-operaturi u li twassal għal nuqqas ta' turisti huwa l-fatt li din iż-żona tħallit taqa' fi stat ta' telqa. Sfortunatament il-gvern li hemm preżenti il-Buġibba ramija li hemm abbandona u erida. Li nista' ngħid jiena li hemm ċertu affarijiet essenzjali li qatt ma saru affarijiet żgħar bħal meta ejja ngħidu aħna il-Fran ta' Buġibba. Nuqqas ta' zebra crossing, nuqqas ta' post boxes, per kazu kamra żgħira ta' First Aid, forsi turist għatta saqajh jew ta' ħasħażin. U Buġibba hemm bżonn li nerġgħu nikkrejaw xi ħaġa biex in-nies inħajruhom jerġgħu jiġu law. Kif attint sul-vella. Il-Maltin ukoll huma turisti sa ċertu punt. Li per kazu nibdew nagħmlu attività kull ġimgħa, daqqa lejla Maltija, daqqa ġet kantanta, daqqa daqsxejn lob tan-nar fuq il-baħar, u hekk ikonna riżultati differenti mir-riżultati li kellna s'issa. Li flok jalqu l-lukandi jiżdiedu l-lukandi u jerġa' jiżdied il-kummerċ. U għalhekk li fost dawk preżenti kien hemm min faħħar il-proposta li ressaq il-Partit Laburista, dik li gvern ġdid permezz ta' tim ta' azzjoni jagħmel upgrading u manutenzjoni kontinwa ta' żoni turistiċi. L-ewwel ħaġa naqblu mal-proposta tagħkom ta' Tourist Zone Management. Naħseb illi fi 2013 wasal iż-żmien li jkun hemm Tourist Zone Management professjonali li għandu jmexxi żoni turistiċi. Bir-rispett kollu lejn il-Kunsill Lokali u lejn l-MTA, naħseb illi hemm bżonn illi żona turistika bħal mija Buġibba l-Qawra u San Pawl il-Baħar titmexxa minn nies professjonali li jafu x'għandha bżonn Buġibba u x'għandha bżonn il-Qawra. Aħna kellna diversi laqat mal-Ministeri, mal-MTA, ġifieri għandek rappreżentanti fl-MTA qas jafu fejn Buġibba. Operaturi oħra tkellmu dwar il-problema ta' nuqqas ta' parkeġġi fiż-żona u maniġġar ħażin ta' traffiku li qed joħolqu problema n-negozju fiż-żona għaliex in-nies jaqtgħu qalbhom imorru jinqdew minn hemm. L-operaturi qalu wkoll li hemm bżonn li jsir rebranding ta' San Pawl il-Baħar, tal-Qawra u ta' Buġibba. Is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Mario Salerno qal li fil-każ ta' din il-lokalità il-Kunsill beda bi proġett fejn qed jiġu identifikati bżonnijiet li għandha l-lokalità. Id-deputat Laburista Carmen Ovella qal li Buġibba, il-Qawra u San Pawl il-Baħar għandhom kontribut importanti x'jagħtu fit-turiżmu u żied li hemm bżonn policy nazzjonali għat-turiżmu li tkopri lis-setturi kollha. Il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Zoppardi qal li gvern ġdid imexxi l quddiem prijoritajiet li jrendu bil-messaġġ ewlieni fejn jitlu oqsma ekonomiċi ikun favur tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd.